Zizi, kif inti? Ara baba, lesta biex issajjar? Kif int Nunu? X'qed iddoqsa bih? Fejnu tetu? Ara fejnu? Moħħok hemm b'dak il-ballun? U dan min għadda jiġri? Ġiġi kien? Kika hawn qed tbitter xi ħaġa ġdida u Meme hawn ukoll. Lesta għall-eżerċizzju. Aħna nistgħu nibdew. Intom lesti biex nibdew? Tlaqna! Hello, tfal! Uj, simgħu naqra dan il-ħoss. Tafu x'inhu? Dik hija l-mużika tal-festa. Propjament, il-marċ tal-festa. Ġieli smajtuh? Il-festa hija waħda mill-isbaħ traduzzjonijiet li għandna f'Malta u Għawdex. Intom, tħobbuhom il-festi tfal? Jien inħobbhom immens, inħobb imur il-purċissjoni, in-nar tal-art u tal-ajru u nħobb nilbes hekk pulit u niltaqa' mal-ħbieb. Imma x'inhi eżattament festa? Mela, darba fis-sena, ir-raħal kollu jagħmel festa kbira biex jiċċelebra il-qaddis partikulari tar-raħal. Eżempju, wara ħalaxa għandhom il-San Giuseppe u Santa Marija. Il-Ħamrun għandhom l-Immakulata Kunċizzjoni u San Gejtanu. Jisna bħal donnu qed nagħmlu festin kbir ta' għeluq snin xi ħadd u kulħadd mistieden għal dan il-festin. U r-raħal kif ikun waqt il-festa? Ikun bħas-soltu? Le, it-toroq tar-raħal jinklew b'dekorazzjonijiet sbieħ, naraw il-pavaljuni, dawk il-biċċiet tal-arti mamulin minn drab twil u koloriti imdendlin fil-oli, naraw il-bozzozz u l-festuni tad-dawl. Meta jidlam, ir-raħal jixel kollu kuluri. U l-Knisja? Il-Knisja wkoll tinbidel minn ġewwa il-ħitan jinksew drab aħmar rik li jgħidulu damask. U joħorġu l-fidda kollha tleq u l-linef il-kbar jixtelu, kollox jiddi u jixel, kollox l-isbaħ u l-aħjar. Imma l-aktar ħaġa li nisimgħu hija il-banda. Il-banda hi dak il-grupp ta' nies bl-istrumenti li jimxu fit-toroq u jferħu lil kulħadd. U ma ninsewx il-ħoss li jinstema' fis-sema. Hemmu dak murtal jew il-lob tan-nar. Illum, fir-razzett, il-bib tagħna qed jiftakru ftit fil-passat. Qed ifakru flimkien memorji sbieħ li kellhom permezz ta' dawn ir-ritratti. Qed iħarsu lejn ritratti fuq it-tablet ta' Kika. Ara din! Tgħid Kika waqt li tara ritratt fuq l-iskrin. L-iskrin juri ritratt meħud fis-sajf li għadda. Fir-ritratt, Zizi, Baba u Kika qegħdin fil-pjazza tar-raħal. Warahom hemm il-Knisja mżejna bid-dawl li leq. Hemm il-banda għaddejja u n-nies qed jiċċelebraw u jwadbu l-karti koloriti. Kemm konna ħadna pjaċir f'dik il-festa? Tgħid Baba. Tiftakru l-mużika tal-banda? Parappapa, papa. Zizi tqum minn fuq is-sufan bajnejha jleqqu. Zizi qed tgħidilhom biex jagħmlu festa huma stess. Flimkien fil-kamra tas-salott. Kika taqbeż bil-ferħ u tgħidilha li għandhom jagħmlu banda żgħira. Il-ħbieb l-ewwel jibdew ifittxu l-affarijiet biex jagħmlu l-festa tagħhom. Baba sabet xi ħaġa. Sabet ġugarell forma ta' klarinett iswed u jleq. Tipprova ddoqqu. Tu tu tu. Jien se ndoq il-klarinett, tgħid Baba ferħana. Issa jmiss lil Zizi. Zizi issib tamburlin, tont b'ħafna ċriki żgħar tal-metall. Hija tħabbat fuq bidejha. Ċingalingalink. Jien se nżomm ir-ritmu bit-tamburlin, tgħidilhom Zizi. U Kika
Kika trid tkun importanti fil-banda. Kika ssib kappell kbir u kolorit u stikka twila. Jien se nkun is-Sur Mast, tgħid Kika. Kika se tmexxi l-banda u tgħidilhom meta jibdew. Il-banda tar-Razzett lesta. Kika tolli l-istikka fl-arja. 1, 2, 3, festa! U jibdew jimmarċjaw madwar il-kamra. Viva l-festa tal-ħbieb! ġeja l-festa, banda lori kull imkien, jiena donni smajt tal-qubbajt ibib. Ġeja l-festa, ħanni firħu l-kol fl-imkien, ħafna karti żgħar ġmiel tal-mal fit-triq. Il-mortali jagħmlu bum, il-katuba tagħmel bum. Isa ħejt zinzin, il-marġej zinzin, sewa nara ġeja l-bara kemm hawn xmien. ġeja l-festa, ħafna anġli u għaddisin, daw li kolorit, ħares ftit xi ġmiel. Ġeja l-festa, il-kampnari minn xewlin, isma' jitċabċib, il-vara qrib diħlin. Il-mortali jagħmlu bum, il-katuba tagħmel bum. Isa ħejt zinzin, il-marġej zinzin, sewa nara ġeja l-vara kemm hawn xmien. Illum skoprejna kemm sabiħa it-traduzzjoni tal-festa Maltija. Rajna kif ir-raħal jinbidel b'kuluri, dwal u damask. Narawkom għall-avventura li jmiss. Ciao! Saħħa u mħabba u ħafna paċi u slim. Saħħa u grazzi kemm ħadna gost flimkien. Nispera li nerġaw narok, nispera tkun ferħan għax